Missierna San Pawl jitkellem dwar soċjetà diversa ta' minnu bil-ġuħ u minnu mejjed fis-sakra. Hemm bżonn li wieħed jimpurtaħ mill-proxmu tiegħu jekk irid jersaq lejn l-Ewkaristija. Dan qalu l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Charles Scicluna, Arċisqof ta' Malta, waqt il-priedka tiegħu fil-Qudiesa Pontifikali fil-Knisja ta' San Pawl il-Belt fl-okkażjoni ta' Jum il-Festa Nazzjonali. Fil-preżenza ta' għadd ta' persuni distinti fosthom tal-Eċċellenza tagħha, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Aġlu Farrugia, Ministri, Deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, is-Sindku tal-Belt Christian Mikallef u diversi persuni distinti oħra, l-Arċisqof tkellem dwar il-ħajja u r-relevanza li għadha teżisti bejn dak li kien jipriedka San Pawl 2000 sena ilu u llum. L-Arċisqof saħaq ukoll dwar l-importanza ta' responsabbiltà ta' kull nisrani li naraw li ma jkunx hawn sofferenza u li naġixxu meta naraw lil min qed ibati. Saħaq dwar kif l-Ewkaristija għadha ċentrali f'ħajjet in-nisrani biex twassal għal ġustizzja u qal il-fidi li ġab San Pawl mhix kwistjoni ta' folklor iżda hija ċentrali għat-twemmin tagħna u l-Ewkaristija twassalna biex nibqgħu ngħixu din il-fidi. Appella wkoll biex il-knejjes ma narawhomx bħala mużewijiet tal-irħam u arti famuża imma jkunu l-maqdes ħaj fejn l-insara jiltaqgħu ma' Kristu. U qal li hemm bżonn il-ġenerazzjonijiet futuri inħallulhom knejjes ta' Kristu u fejn hemm iwieġbu għas-sejħa nisranija għal ġid tal-komunità. L-Arċisqof Scicluna qal ukoll li ma hemm l-ebda dubju li missierna San Pawl ġie fostna. Ħadd m'għandu jiddubita dan u jekk wieħed jara kif seħħew l-affarijiet, mill-ewwel jasal għal konklużjoni li San Pawl ġie jżurna bil-Maltin jagħtuh laqgħa ferm ospitabbli. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Festa ta' San Pawl komplet fit-toroq tal-Belt Valletta bil-Marċ Brijus kif ukoll bil-purċissjoni tal-Vara titolari ta' San Pawl.